Il-futur tal-pensjonijiet huwa marbut mar-rata ta' tkabbir ekonomiku, stqar dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna f'diskussjoni dwar ir-riforma tal-pensjonijiet. Kull inizjattiva li hu l-Gvern irid jara li jkun hemm tkabbir ekonomiku. Jekk ikun hemmhekk, wieħed jista' jserraħ rasu li jkollu pensjonijiet adekwati u sostenibbli. Kif l-ekonomija ta' pajjiżna qiegħda tikber, il-Ministru Scicluna saħaq dwar il-bżonn li fid-dibattitu dwar il-pensjonijiet wieħed ma jadottax attitudnijiet estremi. Min ma jagħtix każ, imbagħad min jipprova jallarma u jgħid isma' għall-ħar se jiġri. Però il-verità hija hemm ħafna metodi biex naslu għalihom u aħna il-Gvern tagħna jieħu dik it-triq. Il-Ministru stqar li l-Gvern qed jiffoka l-isforzi tiegħu fuq id-dejn nazzjonali li bħalissa jlaħħaq 73%. Barra minn hekk jeħtieġ li jkun rivedut il-mudell dwar in-nefqa nazzjonali fuq pensjonijiet. Dan inħadem fl-2002. L-ekonomija qed tinbidel minn żmien għal żmien, dak li konna naħsbu l-bieraħ dwar tkabbir ekonomiku llum sar realtà, il-parteċipazzjoni tan-nisa qiegħda tiżdied, il-fatt li immigrazzjoni qiegħda tiżdied ukoll, dan iridu jittieħdu konsiderazzjoni biex issa fil-mudell il-ġdid li qegħdin nħarsu lejh naraw veru l-istampa fil-futur li tbidlet kompletament bħalma konna qegħdin narawha. Fisem l-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem, Joe Farrugia stqar li mhuwiex favur dak imsejjaħ bħala t-tieni pilastru. Jiġifieri sistema finanzjata minn min iħaddem u min jaħdem. Fejn tiġġemma u tinvestihom u b'mod mandatorju, ġifieri mal-employer tiegħek fuq il-post tax-xogħol. L-employers qed jgħidu qatt mhu żmien tajjeb għalih. Jiena naħseb li l-ewwel ma rridu naraw huwa għandna bżonn insaħħu il-pensjonijiet dak li sa naraw, u mbagħad naraw il-mod il-kif jiġi wara. Il-Ministru tal-Politika Soċjali Michael Farrugia tkellem dwar il-ħtieġa li jiġu indirizzati l-aktar persuni vulnerabbli fejn jidħol it-tfassil ta' sistema ta' pensjonijiet. Fosthom semma in-nisa. Li inħajru in-nisa feta li tkunu iżgħar illi jidħlu fid-dinja tax-xogħol għax eventwalment imbagħad meta jiġu biex jirtiraw huma jkunu investigaw fi kwalità ta' ħajja aħjar għal meta jkunu anzjani.